Zewċ ħaddiema weġġaw f'nar li impjant tal-elettriku ġaw għattarċ naf bormla il-kasseħ għal-ħabta ta' s-satajnu kwarta wara nof u kawza tan nar raġel ta' 45 sena minna xar sofra feriti seri fil-wakt li raġel juħor ta' 55 sena mil-fgura sofra feriti xfif. Jirizulta li zewċ tirġil kienu għet jamlu fuq l-art fċi impjant tal-elettriku kien f'dan il-moment li għalċi raġuni ħajnnar. nar. żewġ li tiħdu l s privata u fil-posti sejħu l is kol-membri id-Dipartiment tal-Protezzjoni ċivili li jenu biex il-situazzjoni seta t plura normal. Bil-każ ġiet informata l-Magistrat tal-Assa Gabriella Vella li għetmeċin kesta fil waqt li aktar investigazzjoniet minnaħat tal-Polizija għadhom għaddejn.